Min iħobb il-festa tal-Halloween kellu xellata bil-qara aħmar fil-Manikata. Il-qara ħamra tikber b'mod abbundanti fl-għaliqi tal-Manikata u l-ħsad tagħha jsir fix-xahar ta' Awwissu. Ħafna żaru din il-lokalità fejn xtraw qara aħmar jew ikel magħmul minnu. Uħud minn dan l-ikel tħejja fuq il-post mill-istudenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Kanna s-soppa tal-qara aħmar. Illum kollox l-ingredienti ovvjament kien l-stage kien il-qara aħmar. Kanna l-kuskus ukoll bil-qara aħmar il-ħaruf. Fih ukoll il-basal, il-koriander, ġifieri il-kosbor frisk. Kanna wkoll il-kejkijiet u l-muffins li nħataf kollox, ġifieri mal-ewwel satejt nħataf kollox. U hemmhekk konna wkoll qed nagħmlu demostrazzjonijiet kif wieħed jista' jagħmel ukoll iċ-ċatni bil-qara aħmar. Nista' ngħidlek li kollox kien suċċess, ġifieri. Apparti li kell dawk preżenti setgħu wkoll isegwu diversi rappreżentazzjonijiet ta' drama li tellgħu għall-okkażjoni kollha relatati mal-qara ħamra. Din l-attività kienet organizzata mill-Kooperativa Rurali tal-Manikata, il-Kappellan tal-Lokal, l-ITS u l-Kunsill Lokali tal-Mellieħa.